Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jien Dr. Andrew nistiednek għas-seba' programm mis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Meta f'Diċembru tal-1979 Madre Teresa aċċettat il-Premju Nobel għall-Paċi, l-organizzaturi ħejjew ikla festin biex jifirħula. Kellhom jattendu biss madwar 135 persuna. Madre Teresa ma aċċettax. Minflok uriet ix-xewqa li l-ispiża tal-ikla li kienet tlaħħaq madwar 7,000 euro tintbagħat f'waħda mill-missjonijiet tagħha f'Kalkutta fejn b'dik is-somma seta' titma' 400 persuna għal sena sħiħa. Dan il-ġest ħalla impressjoni fuq Philip B. Cunard Jr., l-editur tal-magażin prestiġjuż Amerikan Live, u baqa' aktar mill-qut meta sema li l-Madre Teresa tajt li aċċettat li tieħu l-Premju Nobel biss għax aċċettatu f'isem il-fqar. Ftit wara r-rivista Live talbet lil Mary Ellen Mark, fotografa magħrufa, biex tiddokumenta permezz tar-ritratti id-dinja ta' din il-qaddisa mixja fl-art, Madre Teresa. Meta Mary Ellen Mark iltaqat tal-ewwel darba ma' Madre Teresa, mal-ewwel laqtitha il-ħlewwa u t-tenerezza ta' din il-mara, rebbieħa tal-Premju Nobel għall-Paċi. Ħanisimgħu l-ewwel parti ta' dan l-artiklu li deher fil-Live Magazine ta' Lulju tal-1980. Ġewwa t-toroq ta' Kalkutta, mijiet ta' eluf ta' nies jitwieldu, jgħixu u jmutu f'faqar li aħna tal-punent lanqas biss nistgħu nimmaġinawh. Dawn li m'għandhom xejn, jew għax tilfu kollox, jew għax itteħdilhom kollox, jgħixu fl-istess kwartieri tas-Sinjuri ta' Kalkutta. Ħdejn djar eleganti u uffiċini moderni. F'soċjetà li avolja sinjura fil-kultura u l-politika u l-kummerċ tilfet kull rispett lejn il-ħajja. Fl-1948 soru daqs naqra telqet mill-kumdità u l-konfini tal-kunvent ta' Loreto f'Kalkutta għal ġewwa t-toroq iffullati u miżawda bin-nies. U dan għamlitu biex tingħata kollha kemm hi għall kura tal-ifqar fost il-fqar. Għal dan l-impenn sħiħ u mimli bħeġġa, Madre Teresa li issa kienet waslet qrib 70 sena, ingħatat il-Premju Nobel għall-Paċi. Illum, is-sorijiet tagħha, il-missjonarji tal-karità, għandhom madwar 158 dar mad-dinja kollha, fejn issib il-fuq minn 2000 soru, 250 fratell u aktar minn 10,000 volontier. Madre Teresa tgħin lil dawk l-aktar iddisprati u bla tama. Il-lista tinkludi l-ebrużi, ommijiet mhux miż-żewġa, tfal mitluqin u abbandonati,
morda, dawk b'mart mentali, nies diżabbli u moribondi. Il-fotografu Mary Ellen Mack għexet xahar ma' Madre Teresa tiddokumenta x-xogħol tagħha. F'din il-miżerja u tbatija estrema, Kitbet Mary Ellen Mack fid-djarju tal-vjaġġ tagħha. fost il-ferit infettati u mimlija materja, fost id-dem u l-remettar, fost ir-riħa ta' urina, għajjat u ċuħ bħarsa vojta, is-sorijiet ta' Mader Teresa qatt ma jiqfu jaħdmu. Huma jibqgħu ġentili, qalbhom tajba, mimlija modrija. Kull darba li nistaqsi xi ħaġa, is-sorru li qed naħdem magħha tgħidli kif tista' tara dan hu xogħol ta' Alla. Imissek tneħħi dik il-kamera u tmitti dejka x-xogħol. Onestament nammetti li ma naħsibx li għandi l-kuraġġ li nista' nieqaf u ngħin. Madre Teresa tammetti li dan ix-xogħol tagħha u biss qatra ħnina f'baħar ta' disprament u qtieħ il-qalb. Fitra minn tagħha, Madre Teresa tikteb kif darba meta kienet marida b'deni kbir, ħolmot li marret għand San Pietru. Iżda ma ridniex nidħol, tirrakkonta, għax qalli li m'hemmx kwartieri fqar ġewwa l-ġenna. Berra għetlu, kollox sew, mela, se nimla l-ġenna b'nies minn dawn il-kwartieri fqar. Imbagħad tiġi bġiel iddaħħalni, imsejken San Pietru. Minn dak iż-żmien, is-sorijiet u l-fratelli ma jagħtuhx nifs għax in-nistana permezz ta' tbatija li għaddejjin minna ilhom li għandhom posthom riservat ġewwa l-ġenna. Numru kbir ta' tallaba, turisti u nies joħonqu it-toroq tan-naħat ta' Kaligat ġewwa Kalkutta. U hawnhekk li l-moribondi ta' Kalkutta jiġu biex imutu. Ħafna Hindus ikunu jixtiequ li jiġu kremati fuq it-turġien ta' xmara sagra Hugli. L-istazzjon antik tal-ferrovija bl-isem ta' Howrah u miżgħud blitzma ta' dawk bla saħħa li jagħmlu l-aħħar sforz biex jaslu hawn. Fil-viċin hemm Nirmal Hidrej, id-dar għal moribondi li fetħet Madre Teresa. Il-post kien tempju mitluq dedikat lill-Alla mara Hindu Kali, tal-mewt u l-qerda. Madre Teresa u s-sorijiet tagħha jiġbru l-moribondi mit-toroq u jaħduhom f'Nirmal Hidrej. Jaslu maħmuġa, jintnu u mikula bid-dut u l-mart. Hemmhekk jiġu maħsula, inqatalhom xarhom u l-feriti jiġu infaxxati. Waqt li raġġ ta' xemx idawwa lil ħitan miżbuha ta' Nirmal Hidrej, is-sorijiet u l-fratelli jippruvaw itejbu l-kundizzjoni tagħhom, jew tal-anqas iroddulhom lura ftit tal-paċi qabel imutu. Kważi aktar minn nofshom imutu.
Smajtu l-ewwel parti ta' artiklu li der fil-Live Magazine ta' Lulju tal-1980 blisem Teresa tal-Kwartieri Foqra, miktub mill-fotografu Amerikana Mary Ellen Mark. Il-vuċi kienet ta' Twani Spanjol u Victoria Teuma. Ħanisimgħu issa mill-vuċi stess ta' Madre Teresa ħsieb qasir bit-tema li tħobb tassew ifisser li tkun lest li tinsa lilek innifsek. In the Gospel, Jesus says very clearly, love as I have loved you. Jesus died on the cross because that is what it took for him to do good to us, to save us from our selfishness and sin. He gave up everything to the Father's will to show us that we too must be willing to give up everything to do God's will, to love one another as He loves each one of us. If we are not willing to give whatever it takes to do good to one another, sin is still in us. That is why we too must give to each other until it hurts. It is not enough for us to say, I love God, but I also have to love my neighbor. St. John said that you are a liar if you say you love God and you don't love your neighbor. How can you love God whom you do not see, if you do not love your neighbor whom you see, whom you touch, with whom you live? And so it is very important for us to realize that love, to be true, has to hurt. I must be willing to give whatever it takes, not to harm other people, and in fact to do good to them. This requires that I be willing to give until it hurts. Otherwise, there is no true love in me, and I bring injustice, not peace, to those around me.
Pawlu Ketkuti, Ġiżwita, ħadem mill-qrib ma' Madre Teresa. Illum ser ikompli bil-riflessjonijiet tiegħu u ħajkellimna fuq it-tema kontemplattivi fl-azzjoni. Pawlu Ketkuti. Ija dejjem kienet tgħid din is-sorijiet minn kull darba smajta tgħidilhom, we are not social workers, but we are contemplatives in action. Aħna maħniex social workers, mhux għax is-social work mhux nobli u sabiħ, imma il-vokazzjoni tagħna hija li nkunu kontemplattivi fl-azzjoni. U kontemplattivi fl-azzjoni xi tfisser? Kontemplattivi fl-azzjoni tfisser illi dak li qed tagħmlu bħala riżultat u faqda sħiħa ta' viżjoni. Li inti qed tara, mhux qed tagħmel, imma qed tara. U x'qed tara? Qed tara l-persuna. Qed tara lil Alla fil-persuna. Allora mhux qed nara il-ġerħa ta' dak il-marid, imma qed nara ir-ruħ ta' dak il-marid, il-persuna ta' dak il-marid. U dak il-marid mhuwiex ġerħa, dak il-marid għandu ġerħa. Issa dik il-ġerħa kif se tagħmlu bniedem isbaħ? Billi nimpoġġi l-imħabba fiha. U dik li kienet tgħid illi seeing Jesus in the poor. Għaliex mingħajr is-seeing l-action tkun attivizmu. Aw ħafna trade unions jaħdmu biex iżidu l-pagi, ħaġa sabiħa u drittijiet tal-ħaddiema, imma kemm ir-realtà illi anka fit-trade unions, anka fil-politika, naraw aħna il-proġett li nżidu l-pagi jew li nġibu hekk u ninsew in-nies. Għax nitilfu l-viżjoni. Maħniex kontemplattivi, għalhekk dik id-differenza bejn il-kontemplattiv u l-materjalist. Infatti, ma rridx noqgħod nparla ħafna, imma għalhekk ħafna mill-politika ma twassal imkien. Għax m'hemmx viżjoni umana ta' veru, m'hemmx kontemplazzjoni, imma hemm irridu ntellgħu l-standard of living. Dak l-objective li tfisser iktar affarijiet. Issa li biex jkollna iktar affarijiet, iktar qed nitkissru bħala nies, dik ninsewa aqqas narawha. Għax m'hemmx viżjoni. Mentri Madre Teresa din hija l-profezija tagħha s-soċjetà moderna u s-soċjetà umana u dan hu l-Vanġelu. Tara l-Alla f'ħuk. Tara l-Alla f'ħuk mhix xi devozzjoni, mhix xi ħaġa hekk ta' pjetà hekk ta' minnu tifel tajjeb, imma tara l-Alla f'ħuk jiġifieri illi qatt ma tinsa li dak ħuk. Mela mhux kemm se nagħmellek affarijiet, imma kemm se nkun ħuk għalhekk tagħmel affarijiet żgħar dika nara karatteristika profondissima ta' Madre Teresa. U meta inti tara lil ħuk
u tżomm il-viżjoni u tara lil Ġesu fil-fqir, hija l-istess ħaġa, għax tara lil Ġesu tfisser illi tilbes in-nuċċali tal-imħabba u l-imħabba tal-Alla. Dik tfisser tara l-Kristu. Mhux noqogħdu nimmaġinaw in-nies kollha bil-leħja bħal Ġesu. Imma li tħares leh bl-istess għajnejn ta' mħabba li Alla ħares lejn il-missier tiegħu meta qal dan hu ibni il-għażiż fih insib il-għaxqa tiegħi. U l-iktar bniedem ma ffeċ jekk xi ħadd iħares lih u jara fih għaxqa, dak it-taffiċ ma jibqax distruttiv. Imma jista' jsir taffiċ li jkabbru u jsebbaħ in-nobbiltà ta' dak ir-raġel, ta' dak il-bniedem. Għax hija l-imħabba li tagħti n-nobbiltà, mhux il-kumdità. Dak kien Pawlu Ketkuti, Ġeżwita. U biex nagħlqu ħaninaqdu ma' Madre Teresa f'talba li kiteb Pawlu Sitta. Make us worthy, Lord, to serve. Għamilna denji mulej li nservuk f'ħutna il-bnedmin. Make us worthy, Lord, to serve our fellow men throughout the world who live and die in poverty and hunger. Give them through our hands this day their daily bread, and by our understanding love, give peace and joy. Wasanna fit-tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madre Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bieb 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 60 21.
021 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madre Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' Tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u sbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insemmilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, Profeta ta' Żmienna.